Għal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana, Gvern Laburista ma fallix fis-settur tas-saħħa anke meta seħħet l-akbar frodi ta' 400 miljun euro u skontu id-dejn nazzjonali li issa qabeż il-11 biljun euro huwa sostenibbli. Huwa ddikjara dan waqt dibattitu fil-programm Opinjoni fejn preżenti wkoll kien hemm ix-Shadow Minister għall-Finanzi Adrian Delija u ġie diskuss il-budget kif ukoll il-ħtiġijiet ta' pajjiżna. Waqt id-dibattitu l-Ministru Clyde Caruana għal darba darbtejn insista li Gvern Laburista ma fallix fis-settur tas-saħħa dan wara li f'sentenzi tal-qorti ħareġ b'mod ċar li l-poplu Malti u Għawċi instera 400 miljun euro fil-waqt li kienet ġiet deskritta bħala l-akbar serqa. Ma taħsibx li dan il-gvern falla fis-settur tas-saħħa? Le ta' ħankun ġenerus sa fija l-mistoqsija. ma naħsibx. Ma fallejtux. Le ma fallejniex. Le ma fallejniex. Fuq il-kwistjoni tal-vitals. Kienu qed jingħataw is-servizzi. Ġie eżegwit il-kuntratt kollu, le ma ġiex eżegwit. Ma sarx il-bini li kellu jsir. Kieku maħniex qegħdin f'din is-sitwazzjoni. Brabta mat-turizmu l-Ministru Clyde Caruana spiċċa qabel ma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista kif ukoll li ilhom jgħidu numru ta' qaqdiet dak li jeħtieġ li nimxu lejn turizmu ta' kwalità. Jekk titkellem mal-lukandira, din jikkonfermaw ilek se jgħidulek in-numri li għandna bħalissa għad għandna bżonnhom sabiex insostnu l-occupancy matul is-sena kollha. Imma iva irrid isir l-effort sabiex tibda titjib il-kwalità minn fejn ħadd inġib il-kwalità. Qed jgħidu wkoll li ma nifilħux bħala pajjiż iktar numri. Ekku. Naqblu. Iva. Brabta mal-mudell ekonomiku l-isplużjoni fil-popolazzjoni, il-Ministru Clyde Caruana iddefenda l-mudell tal-Partit Laburista iżda fl-istess waqt spjega li wasal iż-żmien li jkun hemm tranzizzjoni fil-mudell ekonomiku. Hemm bżonn issa li nibdew inbidlu il-perkors tagħna ħalli flok investiment li jikkrea x-xogħol, ġifieri li jkollu bżonn il-ħaddiema, nibdew noħolqu, nattiraw aktar investimenti li flok ikollu bżonn iktar ħaddiema, ikollu bżonn iktar kapital. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister Adrian Delija qal li għalkemm fil-budget hemm numru ta' miżuri pożittivi, xorta għad baqa' ħafna xi jsir. Bħala kreazzjoni ta' ġid, il-pajjiż jista' jikkrea iktar u Partit Nazzjonalista għandu l-idejat kif u diġà bdejna rolling them out ninċentivaw dan it-tkattir. F'dak li huwa l-kollezzjoni tat-taxxi il-Ministru għalkemm iddikjara illi dan huwa aħjar minn kif kien qabel, naħseb illi bid-dikjarazzjoni tiegħu anke din il-ġimgħa mhuwiex sodisfatt hu stess b'dak illi hija id-dixxilpina fiskali tal-ġbir. U ċertament il-pożizzjoni tiegħi hi illi baqgħna ħafna x'nagħmlu hemmhekk. Giulia Falzon għal Net News.